Il-Ministru Edward Cicluna, responsabbli mill-finanzi tal-pajjiż, ipprova jiġġustifika l-istatistika maħruġa mill-NSO li tikkonferma dak li ilu jgħid il-Partit Nazzjonalista li żidiet fl-ekonomija u fl-impjiegi ġejjin mis-settur pubbliku. Meta inti tneħħi dawk is-700 li għal żmien temporanju kienu fis-settur privat, issa ġew fis-settur pubbliku u fl-aħħar tas-sena jew madwar dak iż-żmien jerġgħu morru lura fis-settur privat. Meta tneħħelilhom tara li l-proporzjon għax il-popolazzjoni tal-dawk li qegħdin jaħdmu qiegħda tiżdied. Mela bħala proporzjoni jibqa' l-istess. L-importanti għall-Ministru tal-Finanzi jibqa' l-fatt li jintlaħqu l-miri tal-Gvern u li d-deficit jinżel sew taħt 3%. Inti l-importanti bħala Ministru tal-Finanzi huwa li inti tilħaq it-targets tiegħek. Ġifieri żdiedu kemm żdiedu sakemm it-targets li jagħmel il-Gvern illi naħqu d-deficit taħt 3%, anzi nkunu sew taħt 3%. Iżda skont l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika fl-ewwel 7 xhur ta' din is-sena l-iżbilanċ fil-finanzi tal-Gvern żdied b'aktar minn 50 miljun euro, inkluż iż-żieda ta' 28 miljun euro fin-nefqa tal-Gvern fuq pagi fis-settur pubbliku. Bil-Partit Nazzjonalista jgħid li dawn iċ-ċifri juru li l-Gvern tilef il-kontroll fuq id-deficit tal-pajjiż aħseb wara kemm se jżommu taħt 3%. Intant, Edward Cicluna ma rridx iwieġeb mistoqsijiet ta' dan l-istazzjon dwar jekk hemmx biżżejjed flus biex l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali ta' Marzu isiru kif suppost. Jekk għandek xi ħaġa fuq il-finanzi, jien nispeċjalizza. Mill-lat ta' finanzi kieku jkollhom isiru l-elezzjonijiet, hemm flus biżżejjed biex isiru? Il-flus jiddependi mill-programm tal-Gvern. Lanqas ma rrid iwieġeb x'jaħseb dwar il-proċess ta' konsultazzjoni li waqqaf il-Ministru Owen Bonnici biex jiġi stabbilit jekk l-elezzjonijiet isirux is-sena d-dieħla jew fl-2019. Se nidħol f'dil-erja. Wieħed irid ifakkar li ftit tal-jemilu lanqas il-Ministru responsabbli mill-Kunsilli Lokali Owen Bonnici ma rrid iwieġeb mistoqsijiet ta' dan l-istazzjon dwar elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali u fuq kollox jekk hux se jsiru jew le. Iżda wara li dan l-istazzjon ippubblika l-aħbar li l-Ministru Bonnici ma rridx iwieġeb dwar il-kwistjoni f'anqas minn 24 siegħa l-istess Ministru sejjaħ b'urġenza konferenza tal-aħbarijiet biex jgħid li fetaħ proċess ta' konsultazzjoni dwar iċ-ċaqliq tal-elezzjonijiet.